L-Awtorità ta' Djar ta' Totja ta' 730,000 euro lil Caritas għal akkomodazzjoni sigura u ta' dinjità lil nisa li wara r-riabilitazzjoni tagħhom mid-droga jew sustanzi oħrajn ikunu jridu jintegraw lura fis-soċjetà, iżda jeħtieġu gwida u ambjent stabbli li waslu għal bidla reali f'ħajjithom. It-tmexxija tal-binja u s-servizzi provduti se jkunu kollha f'idejn il-Caritas. Il-Ministru għall-Akkomodazzjoni Soċjali u Affordabbli Rodrik Galdes żar il-progress fix-xogħlijiet fuq il-binja fin-Naxxar flimkien mad-direttur tal-Caritas Anthony Gatt u qal il-proġettu xhieda ta' mudell fejn istituzzjonijiet governattivi u s-settur tal-volontarjat jikkomplementaw lil xulxin. Il-Ministru Galdes sostna li id fit mal-Caritas qed tinbena infrastruttura soċjali li tgħinu tappoġġja individwi biex jagħmlu l-passi tagħhom fit-triq lejn integrazzjoni soċjali. Permezz ta' dan il-proġett persuni li jkunu temmew b'suċċess programm ta' riabilitazzjoni u li għal xi raġuni jew oħra ma jkollhomx fejn joqogħdu ikunu jistgħu jgħixu f'din il-binja għal perjodu temporanju ta' bejn 6 xhur u massimu ta' sentejn, skont il-bżonnijiet individwali tagħhom. Matul dan il-perjodu huma jkunu jistgħu jintegraw lura fis-soċjetà b'serħan il-moħħ li għandhom saqaf fuq rashom biex imbagħad jgħaddu għal ħajja indipendenti.